tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej li grazzja tiegħek din tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissantan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, hemm miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mill-ilsira u wieħed mill-ħielsa. Imma dak li ġie mill-ilsira twieled bis-saħħa tal-ġisem, waqt li dak li ġie mill-ħielsa twieled bis-saħħa tal-weda. Dan kollu ntqal b'tixbija, għax dawn in-nisa ifissru żewġ pattijiet. Wieħed ġej mill-muntanja Sinaj li tielet tal-Jasar, din hija Hagar. Iżda Ġerusalem ta' fuq li jomna iħilsa, għax hekk hemm miktub. Ifraħ mara bla wlied li ma tilitx, erfa' leħnek u għajad bil-ferħ, int li ma tbatix bluġieħ tal-ħlas, għax ulied il-mara abbandonata u maktar kotrana minn dawk ta' dik li għandha l-żewġa. Għalhekk ħuti, aħna maħniex ulied il-siera, imma ulied il-ħielsa. Kristu ħelisna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu għonqkom għal madmad tal-Jasar. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mis-smewwiet u sebħu. Ngħidu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minnu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli, u li ħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art, u li qajjem mit-trab lill-imsejken u jerfa' mill-mniżbla l-fqajjar. Ngħidu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Illum la twessux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel
irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. Waraw li hawnhekk hawn min aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe għad iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin huwa dan in-nisel irid sinjal. Dan huwa l-ilment li għamel Ġesu fuq diversi nies u li naqraw illum fl-Evanġelju skont San Luqa. U Ġesu jgħid ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għaliex Ġesu ħadha daqshekk bi kbira li kien hemm diversi nies iridu sinjal. Għax fil-fatt kienu raw dawn in-nies diversi sinjali, kienu semgħu jippriedka u semgħu jitkellem b'awtorità. Dak kien diġà sinjal għalihom ma mbagħad raw jagħmel il-mirakli. Raw ifejja l-morda, jagħti dawn miġdiet il-lomja, ikeċċi xjaten u x'kienet ir-reazzjoni tagħhom? Dejjem isibu l-imma biex ma jemnux. U speċjalment l-ar waħda hija meta rawh ikeċċi xjaten u qalu dan taf għaliex ikeċċi xjaten. Bis-saħħa ta' xjaten, anzi tal-prinċep ta' xjaten Belzebul li dan ikeċċi xjaten, ara tistax taqgħod daqshekk iktar fil-baxx illi il-binalla tgħidlu li mmexxi mix-xitan. U għalhekk Ġesu hawnhekk isemmi dawn it-tnejn, is-sultana ta' nofsinhar li ġiet mill-bogħod jgħid minn truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. Kienet lesta biex tisma' lil Salamun. U n-nies ta' Ninwe illi semgħu il-predikazzjoni ta' Ġona u nidmu wara li semgħuh. U jgħidilhom hawn min huwa aqwa minn Salamun u hawn min huwa aqwa minn Ġona. Imma fil-waqt li lil Salamun u l-Ġona ġew biex jisimgħuhom u jagħtu każ, fil-każ tiegħu diversi nies ma tawx kasu. Ġesu jitkellem fuq sinjal. Is-sinjal definittiv fil-fatt jgħid ebda sinjal ma jingħatalu l dan nisel ħlief is-sinjal ta' Ġona. U x'inhu dan is-sinjal? Fl-Evanġelju skont San Mattew huwa spjegat ftit iktar għax jgħid illi kif Ġona dam 3 ijiem u 3 iljili f'żaq il-ħuta, hekk bin il-bniedem idum 3 ijiem u 3 iljili fil-qalba tal-art. Kienet iħabbar Ġesu minn qabel li hu se jqum mill-mewt, se jirxoxta, se jeleb il-mewt u jqum għal-ħajja ġdida. U dak hu is-sinjal, is-sinjal definittiv. Aħna llum għandna l-grazzja li ngħixu wara dan is-sinjal definittiv ta' Ġesu u li lqajnieh dan is-sinjal tiegħu
li hu għam il-mewt. Aħna daku li niċċelebraw fl-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija daqshekk importanti illa li hija ċelebrazzjoni ta' Kristu li rebaħ il-mewt, ta' Kristu li huwa ħaj. U dan huwa s-sinjal li għandna bżonn. Hemm bżonn infittxu sinjali oħra differenti? Le. Għandna għalfejn immorru wara sinjali oħra? Le. Dan huwa s-sinjal definittiv. Dak kollu li jintrabat miegħu ma' Ġesu Kristu li huwa ħaj huwa tassew f'waqtu. Imma s-sinjal li rrid jagħtina Ġesu tawunna meta għam il-mewt. U għalhekk illum nitolbu l-ewwel nett li aħna ma nwebsux qalbna bħal diversi nies imma nilqgħu lil Ġesu f'ħajjitna u speċjalment nilqgħu dan is-sinjal speċjali ta' Ġesu li huwa ħaj. U nitolbuh ukoll biex aħna bix-xhieda tal-ħajja tagħna inkunu sinjali għall-oħrajn li jwasslu lill-oħrajn għand Ġesu li hu ħaj u li huwa is-sinjal l-iktar importanti għall-ħajja tagħna. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamilna mulej xhieda tiegħek fil-ħajja tagħna, xhieda li inti ħaj u li tagħti l-ħajja lilna u lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tħalli nixmu lej infittxu jew niġru wara sinjali oħra li flok iresquna lejk jibeduna minnek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulejna l-nuna tiegħek lil morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għamel li jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu u nħarsu l-ħajja. F'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Niftakru mod speċjali f'dawk il-postijiet fejn huma mifnija bil-vjolenza, bil-mibeda. U nitolbuk biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk għal dawk li f'dawn il-ġranet irċevew jew ħajrċievu il-Krisma tal-Isqof biex l-Ispiritu Santu jgħinhom ħalli jkunu xhieda tiegħek fid-dinja tal-lum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fideli tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġu kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Abru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieqa ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla it-tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina semmi natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt
jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-rożarju għal persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalli kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana
dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dobietna ħaresna min-nar tal-infern. Kull ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobiet naħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-talbtana. Missier Eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Qaddis Alla. Henna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba.
itlob li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fiqima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnissina minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisa Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti sena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija li Alla fdalek lil-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pesani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sakrament tal-għaċeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.